Il-votazzjoni fl-elezzjoni ġenerali tas-Sibt 26 ta' Marzu bdiet tal-ħabta tas-7 ta' filgħodu. Matul il-ġurnata tas-Sibt diversi skejjel u ċentri inbidlu f'postijiet ta' votazzjoni fejn b'kollox kien hemm total ta' 116,000 post tal-votazzjoni fi 13 il-distrett elettorali madwar Malta u Għawdex. F'dan il-proċess kien hemm l-uffiċjali tal-Kummissjoni Elettorali kif ukoll kien hemm l-aġenti tal-partit li assiguraw li kollox kien sew sabiex il-proċess tal-votazzjoni seta' jibda. F'din it-13 l-elezzjoni mill-indipendenza l-hawn kien hemm eligibbli 340,423 persuna. Mit-13 il-distrett elettorali l-akbar ammont ta' votanti huwa fi 13 il-distrett, jiġifieri dak ta' Għawdex fejn hemm 30,898 persuna eligibbli. Dan fil-waqt li l-inqas distrett li għandu l-inqas voti eligibbli huwa l-ewwel distrett hekk kif hemm eligibbli 25,731. Sal-ħamis ma nġabrux 14,473 dokument tal-vot. Hawnhekk f'din l-elezzjoni hemm kollox 742 kaxxi tal-voti. Il-votazzjoni tibqa' miftuħa sal-10 ta' filgħaxija.